Għaddej ġmielu x-xogħol fuq l-ewwel proġett ta' ċentru ta' matul il-jum speċifikament għall-anzjani b'diżabilità mal-50% tax-xogħol fuq il-binja li tinsab fil-Gżira issa u lest. Il-proġett bħala parti mill-baġit għal din is-sena qed isir b'investiment totali ta' 250,000 euro u ċentru mistenni jiftaħ il-bibien tiegħu fl-aħħar ta' Ottubru li ġej. Dan ħabritu l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia waqt żjara li għamlet fis-sit. Ifakret li dan iċ-ċentru se jkollu lan li joffri l-appoġġ meħtieġ biex jolqod il-bżonnijiet varjati ta' anzjani b'diżabilità li fil-preżent diġà qed jattendu servizzi ta' matul il-jum immexxija mill-Aġenzija Support. Il-Ministru żvelat kif malli jiftaħ dan iċ-ċentru ta' matul il-jum se jkun qed jagħti servizzi speċjalizzati lil 35 anzjan minn barra li jipprovdilhom kemm l-ikel u anke trasport. Ġala darba jiftaħ dan il-proġett ifisser li ser ikonna spazji ġodda biex ikunu jistgħu jimtlew minn żgħażagħ u adulti illi mhumiex anzjani. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Scicluna irrefera għal din il-ħidma bħala sinjal tal-impenn tal-Aġenzija biex tkompli tiżviluppa servizzi speċjalizzati. Għalhekk l-Aġenzija fl-aħħar xhur kienet taħdem fuq riforma li issa tiġi implementata billi noħolqu ċentri speċjalizzati kif ukoll iħarsu lejn l-skills u l-etajiet tal-individwi. Minkejlu l-ewwel tat-tip tiegħu dan se jkun l-14 ċentru ta' matul il-jum li fih l-Aġenzija Support toffri s-servizzi tagħha.